Fiktar minn 3 ġimgħat tal-kampanja elettorali l-Partit Laburista juri kemm hu preparat, innovattiv fuq qrib in-nies. Dan kien il-messaġġ ewlieni li ħareġ mill-podcast Isma' din mal-Kap Eżekuttiv Laburista Leonid McKay. Naħseb hemm kontrast li huwa ċar, jiġifieri f'kelma waħda ngħid is-sustanza u track record. Jiġifieri li tara ħammu l-ewwel ta' Mejju. Mass meeting tal-ewwel ta' Mejju fejn kellek in-nies li ġew hemmhekk jiċċelebraw. Mhux kull pajjiż fl-Ewropa, mhux kull ekonomija fl-Ewropa kellha dan iċ-ċans li l-ħaddiema jmorru jiċċelebraw. Din id-distinzjoni ħarġet l-iktar fid-der bejn il-mexxejja fejn argumenta li Roberta Bela jmexxi fil-waqt li l-Xboard jikkopja. L-istess bħalma hemm distinzjoni ċara bejn il-manifest elettorali tal-Partit Laburista u tal-Partit Nazzjonalista. L-ikbar kontrast bejn iż-żewġ programmi elettorali, bejn żewġ manifesti elettorali huwa li fil-waqt li għandek partit li qed jimxi pass mal-ħajja ta' persuna, mal-ħajja ta' familja, għandek il-baħ. Ġifieri għandek manifest li huwa kopjat jew diġà fis-seħħ. U allura meta tara, infatti ġibtu ħdejja hawnhekk, ġifieri meta tara l-manifest elettorali huwa ċar ħafna li qed jippreżenta uċuħ ta' persuni. U naħseb dak huwa naħseb huma l-ambaxxaturi vera ta' dan il-manifest. Mistoqsi dwar għadhomx relevanti il-mass meetings il-Kap Eżekuttiv Laburista wieġeb li tweġiba ta' n-nies bil-konkorrenza li kien hemm fl-ewwel 3 mass meetings u għal ħadd li ġej il-Partit Laburista teħejji xi ħaġa innovattiva. Dak illi ħajkun qed iseħħ nhar il-ħadd ġewwa l-Victor Tedesco Stadium fil-Ħamrun huwa proprju għaliex inħossu li għandna jkollna xi ħaġa kompletament differenti, innovattiva, stil ta' kunċert minn ġo stadium u għal nseraħ ras kulħadd li mhux ħajkun hemm issues ta' health and safety, ġifieri diġà t-tim qed jaħdem biex bħal dejjem nagħmlu r-rapporti kollha meħtieġa, ikun hemm aċċessi liberi meħtieġa biex il-Victor Tedesco Stadium ikun aċċessibbli u biex in-nies jiġu hemmhekk u jieħdu pjaċir. Kalkulajna il-qis ta' fejn konna nhar il-ħadd u fejn ħankunu l-ħadd li ġej, ġifieri nseraħ ras kulħadd ejjew kunu magħna, ġifieri m'hemmx dubju illi din l-innovazzjoni anka fil-kunċert li ħajkonna anka hemmhekk ħajkonna artisti ta' fama internazzjonali wkoll La Bush, Kristina Novelli, ġifieri daw kollha huma artisti li ħajġibu xi ħaġa differenti anka għal mass meeting. F'appell ieħor importanti l-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista ħeġġeġ lil dawk l-eluf li għadhom ma ġabrux il-vot biex imorru jiġbruh mill-assa tal-lokalità tagħhom. Enfasizza li qabel jivvotaw in-nies jirriflettu dwar il-kompetenza u l-esperjenza ta' kif il-Partit Laburista irnexxielu jżomm stabbli l-prezzijiet tal-oġġetti essenzjali fl-istess waqt li n-nies baqgħu jingħataw għajnuniet frott ekonomija b'saħħitha b'kuntrast ma' dak li qed jiġri f'pajjiżi oħrajn fejn hemm staġnar u awsterità.